in Gesù proprio atto e soluzioni. Quello che fa l'Eucaristia, c'è l'Eucaristia.
busta talba fi kliem missierna San Franġisk. U Alla li tista' kollox, etern ġustu ta' tnina. Minħabba fik innifsek għatililna msejknin, il-grazzja li nagħmlu dak li narfu li tridna nagħmlu, u li dejjem irridu dak li joġob lilek. Hekk imnatfin f'ruħna, imdawlin minn ġewwa, u mħeġġin bin-nar tal-Ispiritu Santu, nkunu nistgħu nimxu fuq il-passi tal-ibnek il-maħbub, il-mulejtana Sidna Ġesu Kristu. U mejjunin mill-grazzja tiegħek biss, naslu għandek l-aktar għoli, li fit-Trinità perfetta u l-unità qaddisa tgħixu s-saltan fil-glorja, Alla li jista' kollox, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Oh
flimkien ma jistħoqlix mulejja. Ma jistħoqlix mulejja li tiġi għandi llum. Issa għejt niskenna u ruħi tfil u min qalbi tik kulli. Mulejjen taf li aħna nabżon nibs biex ngħixu għax mingħajru nmutu. Għandna bżonn niklu biex insostnu ruħna. Għandna bżonn nilma aħna l-ħolqien kollha għax mingħajru kollox jimxi. Għandna bżonn ix-xogħol li jtina dinjità. Għandna bżonn in-natura u mistrieħ biex l-ispirtu tagħna jerġa' jgħix. Għandna bżonn il-ħabba għax mingħajrha nkunu disfigurati. Għandna bżonn nitolbu biex ma nħossuna qatt waħedna. Imma l-iktar għandna bżonn lilek għax inti biss għandek il-kliem tal-ħajja ta' ġejja. F'dan il-ħin mulej tal-impur ġħur jagħtik qima tal-ħajja dejjem magħna, dejjem f'wostna, dejjem għalina. Uffar il-qlub tagħna, il-vjaġġi tagħna, il-familja tagħna, il-parroċċja tagħna. Ma tridx Nkantaw flimkien dal-misteru għal-kubtejna. Flimkien dal-misteru għal-kubtejna.
bitu emlin ġalbna ozzu, dak li sensi jaraw, l-missirin raddu l-liben, qalbna kolla kull tifin, lejom madberik qalbna, imħabbitna l-fuq it-tini, l-ispiritu li ġej minnu, ħajru l-kol ġejnin għazgbin. Nikol, u għalla jirgani sakrament tal-ħagġek għallejtina tifkira tal-passilitja, għallina nikol mublini u l-misteri għallisa mublini, eħi għostina bħajda, dabbi eħi dal-fikwakir, inti li biex s-salma għal-dejjem tal-dejjem.
l-ittra ta' San Paolo Apostlu l-Korinti. Ħuti, jien irċivejt minn għand il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħajr ħobs u wara li rat il-ħajr kisru u qal dan u ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara li kien ħajr kalċi u qal dan u l-kalċi tal-patt il-ġdid demmi. Kull meta tixorbu għamlu dan tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. sacramento mirabile passionis tua memoriam reliquisti, tribequesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum.
nidu fl-imkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb il-mazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierek għal-Bira Alla Marija Santissima, imbierek għal-Imazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek il-Klur Glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Uom, imbierek San Josep Arus l-istismu tagħha, imbierek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.